Denne program er til tvasalier kom inn Knorr, Lembrand, Magi, Golden Harvest, Petrolea, Cirio og Fitwell. Il-lumbi nervi, il-lumbi dweja. L-aħħar program fis-sensiela ta' what's for dinner. Imma nerġgħu ninaqdu minn Ottubru, so id-dweja jkun hemm ġust tal-lum. Iżma l-aħħar program taf kif dan l-aħħar ġimgħat għamil dan it-tip ta' ikel sajfi, l-ġimgħa l-oħra għamil xi idea tal-żmien il-barbecues u hekk u naf kemm ħadtu pjaċir b'dawk ir-riċetti. Illum għandna kelb riċetti fuq l-istess linja. Fil-fatt tliet riċetti verament tajbin, waħda ħelwa u għandna tnejn savory. Fil-fatt illum ir-riċetti huma faċli biex nippreparahom bħal tal-ġimgħa l-oħra u kulħadd se jieħu pjaċir bihom. Ngħidilkom x'inhu ma' riċetti faċli mela. Għandna favorita ta' kulħadd chicken fajitas u maħħa nservi salsa bit-tadam, is-sweet corn, għandna l-kidney beans, ħanitfgħu naqra lime juice, verament hija tajba. So chicken fajitas magħmulin bil-bżar, it-tiġiġ, bil-paprika u ċertu spices. It-tieni riċetta għan-nies vegetarjani u kollox ninħobb nagħti riċetti għal kulħadd għandna vegetarian halloumi cheese skewers. Halloumi cheese hija xi tip ta' ġobun partikolari minn Greċċja u Turkija, anki Cyprus biex niftemu, hija ġobna naqra iebsa u tiġi verament tajba meta tkun imsajra vudiri xi pan fried jew grilled. Għal min iħobb il-grilled skamorsa, din hija ġobna mhix l-istess imma tiġbaħ ftit, għandha tuħma differenti. U dawk ħanservu magħha wkoll għandna il-minted Greek yogurt u l-kuskus. U l-aħħar riċetta, riċetta verament ta' malajr. Ħanagħmlu l-ħawħ imsajjar ġol l-forn b'ta' ħlita ta' amaretti biscuits, għandna xerri marsala, għandna ftit ftejk almonds, naqra għasel, u dawk sejrin ġol l-forn għal ftit minuti u mbagħad inservuhom bil-vanilla ice cream. Riċetta ħafifa u verament tajba. Għandek it-tomit tal-lows, l-amaretti, ix-xerri u l-ħawħ imsajjar. Dawk huma l-tliet riċetti tal-lum. Ħanqum ftit kif għatilkom l-aħħar program. Imma nerġgħu ningħaqdu wara s-sajf għal programm ieħor What's for Dinner. Mela, ħanqum bil-lest biex nibdew. Mela, ħanagħmel hekk, ħanibda billi nsaħħan it-taġin. Ħanibdew bil-fajitas. Ħanitfu fuq nar baxx. Issa hawnhekk għandna ftit paprika, smoked paprika u ftit cumin. Okay, dawk huma spice li se nitfgħu fuq it-tiġiġa. Imma qabel li se nagħmlu għandi sidra ta' tiġiġa, ħanqattgħuha slices u naħseb hemm malfejn innatfuha dik in-naqra hawnhekk ukoll ara. Importanti li nnatfu it-tiġiġ. Għandi naqra xi ħama hawnhekk ħanaqalgħu wkoll. Mela, s-sidra tat-tiġiġ din hija biżejjed għal żewġ persuni bħala riċetta. Kull ma se nagħmel ħanaqta' strips. Okej? Infakkarkom fil-Facebook page tiegħi What's for Dinner question mark with Manuel. Hemmhekk issibu il-links tal-programmi kollha, tal-riċetti u kull m'għandkom bżonn biex tagħmlu ir-riċetti tagħkom. Hawnhekk qegħdin inqattgħu it-tiġiġ slices dawk lesti ħanitfgħuhom hawnhekk. Issa ħanaħsel idejja. Mela kif għatilkom hawnhekk għandna sidra ta' tiġiġ. Nofs waħda biex niftehmu mhux par. Dawn nista' nneħħuhom minn hawn. Sa dattant ħanitfa' ftit żejt ġo taġen.
bħal nistgħu insaħnuh bil-lest. Mela madin it-taħlita tat-tiġiġ ħa nitfgħu. Naqra melħ, naqra bżar. U din hija importanti, għandna dawk il-ħwawar, għandna smoked paprika u għandna l-cumin. U nħawdu kollox flimkien. Mela, iż-żejt suppost saħan u ħanibda billi għandi basla imqatta slices u ħanibda biha. Dik se jremmek ġo żejt. Għandna t-tiġiġ hawnhekk. Itfgħu kollu. Ovvjament it-tiġiġ se jbiddel il-kulur. Mela cumin kellna wkoll is-smoked paprika. M'hemmx għalfejn titfa' żejt hawnhekk għax hemm iż-żejt fit-taġin. Okej, dak preparat. Dawn nistgħu neħuh minnhom. Kif għatilkom hemm naqra żejt fit-taġin, ħansajru l-basal ftit u mbagħad inżidu il-biċċiet tat-tiġiġ. Nistgħu nqolulu issa. Issa sada tant nixtieq nipprepara it-salsa. Mhux it-salsa, is-salsa. Mela, meta l-basla tkun ftit imsajra ħanżidu t-tiġiġ inkompli nsajru. Għandna wkoll bżar aħmar imqatta slices. Biex nagħmlu s-salsa għandi bżonn inġib bowl. Għandna bżonn marfa nadifa. Ara jien tfejtu minn flok xeltu fuq l-oli. Mela, nħalluh naqra iktar. Mela biex nagħmlu s-salsa, sweet corn salsa, għandna ftit sweet corn, isu żewġ imgħarref, għandna żewġ ta' damiet imqattajn. U jien sibt fil-friġġ ukoll naqra kidney beans, ideali għal mal-fajitas. Għandna ftit thom imqatta, għandna l-mera tal-lajm. U nżidu naqra bżar u melħ. Kull ma rridu nagħmlu, inżidu l-kosbor frisk il-korjanda. Mela ħanħawdu kollox flimkien. Salsa verament tajjeb. Ħanżidu wkoll żejt ta' żebbuġa. Mela kull ma jonqos li ma dan il- salsa nitfgħu il-kosbor imqatta. Ħammorru hawnhekk lura għat-taġen, iva l-basal beda jieħu naqra kulur, ħanitfgħu it-tiġiġ. Mela qegħdin nagħmlu chicken fajitas. Għamilna dak is-spice mix fuq il-biċċiet tat-tiġiġ. U kuna sa nagħmlu insajruhom issa dawn sakemm jieħdu naqra nar jibdew jeħlu ftit ma' xulxin hija normali. Mela ħankomplu nqattgħu il-kosbor għal sweet corn salsa. Mela għandna sweet corn, il-kidney beans, tfajna wkoll żewġ ta' damiet inqattajn. Naqra tgħu żejt ta' żebbuġa, bżar u mel u l-meraq tal-lajm. Jiena hawnhekk għandi l-kosbor frisk. Dan sa jagħmel toma verament tajjeb. Nqattgħu flimkien. Il-kosbor frisk verament imur tajjeb mal-ikel Messikan, Indian, Asian, Chinese, l-Orientali.
tak diħelim. U nistgħu ngħidu li once tinħawad kollox flimkien, is-salsa għal mal-fajitas hija lesta. Riħa tal-lime, għandna l-kosbor, it-tewm, lest. Ħanerġa' naraw it-tiġieġ. Hawnhu beda jieħu naqra kulur, dak kulli rridu naraw wara. Ara l-kulur li qed isir fuq it-tiġieġ. Mela, ma sedin f'da stadju, kull ma rridu nagħmlu, inżidu il-bżar aħmar. Il-bżar aħmar rridu nħalluh naqra ħaj. Ma rridx li insajru żejjed, dik hija parti mir-riċetta. Mela kull ma jonqos li nkomplu nsajru dawn il-fajitas, mela għandna s-salsa l-esta, is-salsa bis-sweet corn, il-kidney beans, kellna it-tadam, il-kosbor, żejt ta' żebbuġa, kellna il-lime juice, it-tewm u tfajna wkoll il-kosbor issa. Dak huwa lest biex inservu mal-fajitas, hawnhekk għandna t-taħlita tat-tiġiġ. Kull ma sanagħmel ħanħalliha ssir għax iż-żewġ tliet minuti ora kif għatilkom nixtieq li l-bżar inħalluh naqra ħaj. Ħanagħdu għal ftit momenti ta' pubbliċità u llura biex nibdew it-tieni riċetta il-vegetarian halloumi skewers sa nagħmlu wkoll a Greek yogurt minted dip u għandna l-kuskus ibqa' hemm. Emborg Frozen Vegetables, għażla tal-aqwa xejjex mill-aktar raba naturali fl-Ewropa, imqaxxar maħsul u friżat ftit sigħat wara li jinqata', begd gawdi mill-ogħla kwalità u l-ittieb tagħha bħal kieku frisk. Emborg, għażla vasta ta' xejjex u issa b'prezz speċjali ta' 99 ċentesmu fuq varjetà differenti. Tip jekk toffrilek għażla sħiħa ta' kuskus minn Express Kuskus li jsajġol borza tiegħu stess. Saħħu wied kuskus u kuskus b'tomit differenti. Uża tipjak kuskus bħala ingredient mal-insalati kif ukoll mal-laħam. Ħut u tiġiġ. Tipjak għall-aqwa riżultat. Discover the Lamb Brand Rice, a range of five different varieties of the world's most healthy grain, carefully selected by Lamb Brand for your perfect recipe. Collect the proof of purchase on all Lamb Brand products and exchange with great gifts. Għand Petrolea Sip affarijiet għad-dajes jew inkella l-maġen pil-pool. Kollox tal-ekrilik biex bek żgur ma jinkisrux. Dinner set sal-mela majnu platti biex isservi. Għandna wkoll ġetti li tuża armi pal-pożati. Issibu picnic coolers sa' kwalità u daqsijiet ta' kuluri vari. Għalhekk dan is-sajf għażlu Petrolea. Best brands, best value. Aluma kitchen by Manuel Book 2. Ħam sosibajn riċetta favorita tiegħi miktuba bl-Ingliż u bil-Malti u hekk jagħmel dal-ktieb faċli biex jużah kulħadd. Riċetti sempliċi, kuluriti u faċli biex tippreparahom. Ixxi l-kopja tiegħek mingħand Agenda Bookshops, BDL u l-ħwienet ewlenin f'Malta u Għawdex.
Sanamil cake ta' meringue bil-jellos, bil-frawli u ċokolata skura, bil-sage scrape mix pro and kitchen whiz pro. Ibda bil-it kisser 150 gramma jellos bil-kitchen whiz pro. Itfa labjat ta' ħames bajdid ġol bol ta' sage scrape mix pro u tellaħam xkuma fuq aerating speed. Itfa 250 gramma kosta sugar ftit u ħalliha titħawwad. Biex tispiċċa l-meringue, ħawwad nofs kuċċarina vanilla essence, żewġ imgħarref corn flour u tliet kwarti tal-ġellows imkisser. Daħal il-meringues fil-forn fuq temperatura ta' 130 grad Celsius u sajr għal siegħa u nofs. Meta tkun les biex taqgħod din ir-riċetta, ħawwad il-fresh cream. Itfaħħa ġol bowl ta' Sage Scraper Mix Pro bl-Splash God u ħawwad sakemm taqgħod. Meringue tal-ġellows bil-frawli u ċokolata skura. Kif naf nagħmel jien bis-Sage Scraper Mix Pro. Nixtieq nurikom it-taħlita tal-fajitas għar hija lesta. Golden brown chicken pieces għandna l-basal u għandna l-bżar verament huwa tajjeb ara. Mhuwiex nixef, pjuttost tansjara kemm hu mxarrab u moist. Dak huwa lest, issa għamilna dik is-salsa bis-sweet corn kull ma rridu nagħmlu iktar tard ovvjament. Inkebbuhom flimkien, hawnhekk għandna tortilla wraps, insaħnuhom naqra, nagħmlu ftit mis-salsa dik it-taħlita għandna wkoll grated cheddar cheese u nkebbuhom u dik hija riċetta lesta. Ħanibdew it-tieni riċetta tal-lum. Fil-fatt jien hawnhekk għandi stock veġitali u ħanżidlu l-kuskus. Tistgħu tixtu kuskus bit-tomi jew inkella kuskus plain, ma tagħmilx differenza. Dawn huma vegetarjani llum. Kull ma sa nagħmel nitfa' il-latu u nħalli l-kuskus hawnhekk fil-ġenb isir. Ovvjament dan sa jixtrob it-tomi tas-stock u iktar tard narawh lest. Għandna żewġ affarijiet nagħmlu issa ħanibdew it-tieni riċetta. Dik hija l-kuskus għal-base tal-platt, għasan għamlu il-ħallumi cheese kebabs. L-aħħar darb li użajt il-ħallumi cheese, ħafna minnkom saqsejtuni x'inhu eżatt jew minn fejn nixtruh. Mela hawnhekk għandi l-ħallumi cheese, tistgħu tixtruh minn xi ħwienet partikolari xi Turkish supermarkets aw supermarkets normali tagħna wkoll li jbiegħu. Jiġi hekk ara minn Greċja, Cyprus, kif ukoll Turkija. Kull ma rridu nagħmlu dan għandu naqra mera ġo fih, so meta niftuħ noqogħdu attent. Għandu xi ħwawar miegħu wkoll. Danu ħannaqla din minn nofs. Issa ħallumi cheese verament huwa tajjeb imsajjar jien se nagħmlu bħala skewers. Mela, hawnhekk nixtieq nibda billi. Meta jien nagħmel skewers il-kebabs, inħobb li nqatta kollox l-istess size. Vur diri hekk huma 3 cm square kollox ikun dak il-qies. Ħalli meta nagħmlu skewers ma' xurxin u nitfgħuhom fuq il-grill jew inkella fit-taġen, il-ġenb kollu sa jmiss u sa jsir kollu fl-istess ħin għal avol jien misħana fit-taġen. Mela, xi rridu nagħmlu? Jien hawnhekk ħannaqsam il-ħallumi cheese fin-nofs u ħanibda nqatta. Għandna sitt biċċiet hemmhekk. U sitt biċċiet hawnhekk. Ok? Ħankomplu nippreparaw il-komplament tal-ingredjenti. Għandna zucchini. Ħannaqsmu min-nofs. U l-istess, irridu naqsmuhom l-istess tul. So squeeze, kara. Nitfgħuhom hawnhekk fil-ġenb. Ma għandna zucchini, għandna l-ħallumi cheese, għandi naqra oregano jew mixed herbs, għandna l-basal. Li kif għadtilkom qed nipprova nqatta kollox l-istess size. Mela, u għanna il-bżar aħmar. Ma din ir-riċetta sa nagħmlu
tip ta' set sigini stone salts nejdula. Għanna l-ħjar, il-Greek yogurt, il-teom, il-lime, għanna wkoll il-nanih. Għanna mluħ pala dressing fil-ġemp. U għawnek għanna l-bżar, għanni li xsa namil, għanna mlek il-sara. Sa qabel naqta il-bżar, għawnek għanna skewers, skewers tal-injam. Importanti li nxarbom ġo li l-ma jisu għal-sija qabel nuzawum u nitfaw il-riċetta fit-taġni u fuq il-grill. Sempliciment għax dan sa jevita li jinħarqu, ok? Mela. Unik għanna l-bżar. Mela kif għatilkom niprofaw naqtaw kollox l-istess size. Is-seeds ovvjament inneħħuhom. Ok, ħanorikom żewġ affarijiet mela, ħanamlu dip u mbagħad inkomplu namlu skewers. Ħanixel taġen, ħansaħnu ftit. Mela, biex namlu il-Greek yogurt dressing, mela, għandna ħjar u għandna 150 grams Greek yogurt. Ħanitfgħu hawnhekk għandna ftit tew imqatta u għandi ħanitfgħu wkoll naqra lime zest. Din mhijiex ir-riċetta ta' satsigi normali. Jien qed nagħmilha kif rrid nagħmilha jien illum, okej? Għandna meraq ta' nofs lime. Ftit bżar. Ftit melħ. Naqra żejt ta' żebbuġa. U hawnhekk għandi in-nanih frisk. U dik hija ħanservuha fil-ġemp ġo ta' Siżar. Ħankomplu l-kebabs, skewers. Mela, ħanamlu hekk ara. Ħanqbdu biċċa basal. Mbagħad biċċa ħallumi cheese, biċċa bżar, zucchini, nkomplu basal, ħudu naqra ħin, taġlux, għandna l-ħallumi cheese, ups, inkissret ma jimpuritax. Bżar u zucchini. Issa kull ma rridu nagħmlu, jinsa nagħmilhom bil-kwiet, ħanitfa' ftit żejt ta' żebbuġa għandi naqra oregano fuqhom u nsajruhom ġo t-taġin għal ftit minuti fuq kull naħħa. Ħanibda nipprepara għal imiss. Lesti biex nibdew l-aħħar riċetta tal-lum għandna baked peaches with amaretti biscuits, għandna sherry, għandna ftit butir, zokkor ismar u dawn dieħlin ġol forn. Nixtieq nurikom ukoll dawn ir-riċetti li bdejna nagħmlu llum. Fil-fatt minn hawn ftit minuti wara nippreparaw nispiċċaw il-fajitas din hija taħlit li għamilna fil-bidu tal-programm, nice golden brown dawk is-spices verament imsajra sew. U hawnhekk għandna il-ħallumi cheese vegetarian skewers. Issa bih tal-ħallumi ċiżu li jissir hekk ara nice golden brown. Once li huwa miss iż-żejt ġo taġen jieħu dak il-kulur. Għandna id-dip tal-cucumber u nanih u għandna l-kuskus. Minn hawn ftit minuti oħra dik inservuha wkoll. Mela ħanibdew il-mili għal baked peaches. Hawnhekk għandna l-amaretti biscuits. Ok? Dawn ara, kulma se nagħmlu ħankisrhom ftit hekk ġo l-bowl. Kisruhom sew. M'għandek x'għalfejn tużaw xi food processor jew xi ħaġa hekk. Mela, qegħdin nkisruhom. Issa ma' dawn ħanżidu għasel, għandna l-butir imdewweb
u naqra xeri. Okay? U dawn sa jmurru ġol l-forn għax jaxar 15 minuta. Verament huma tajbin. U nservuhom b'naqra ġilat tal-vanilla. Mela għandna bżonn jisu 10. Ovvjament jiena hawnhekk għandi żewġ ħawħiet samthom minn nofs u neħejtilhom l-għadma. Mela, għandna l-Amerity biscuits, naqr iktar. Okay. Għandna jew marsala jew sherry. Jiena għandi sherry hawnhekk. Għandna ftit butir mdewweq. U għandna naqra għasel. Okay. Nħawdu kollox flimkien. Ċarbu għomso, dawk it-tomit. Issa, il-ħawk sejjer ġol baking tray. Vera tfuħ di taħlita. Ħanimlew il-ħawk din it-taħlita. Riċetta verament sempliċi u vera tajba. Dan huwa l-aħħar programm illum qabel nagħlqu għas-sajf l-aħħar tliet riċetti li santikom f'dawn id-disa' xhur li konna flimkien. Okej, dak il-mili kollu daħal, ħanaħsel ftit idejja. Għala kem jidru zbieħ. Issa dawk sejrin ġol forn, għandek it-tomiet hemmhekk il-ħlewwa tal-lasel, għandek il-crunch u t-toma tal-amaretti u hemm ukoll ix-xerri. Issa biex nispiċċaw, hawnhekk għandi sokkor ismar, ftit fil-wiċċ biex jikkaramelizza ġol forn, nitfgħu ukoll fuq il-ħawħa. Nismgħu naqra iktar minn dax-xerri. Ikkuma. U dawk sejrin ġol l-forn kif għattilkom għal isu 10-15 minuta. Temperatura ta' 200 degrees Celsius u dawk dieħlin. U kif għattilkom dawk san servom b'naqra ġilat tal-vanilla. Ħanneħi daw minn nofs. Ħalli nippreparaw għal riċetta li jmiss. Għax jien kull ma rrid nagħmel norikom kif nispiċċaw il-fajitas. Mela, hawnhekk għandna it-tabs lesti biex nagħmlu s-salsa. Għandna taħlita tal-fajitas lest hawnhekk. Għandi bżonn marfa temmen li użajthom kollha l-imara filhom ma jimportax. No worries. Mela kull ma sa nagħmlu naqdu ftit minn din is-salsa u nitfgħu hawnhekk ġol containers. Issa ma din it-tip ta' riċetta tistgħu tużaw guacamole, imur tajjeb ħafna. Okej, mela. Ħanservi fuq dawn. Okej. Attaw wedge tal-lime. Bil-lest għalli jmiss. Mela ħanaqbdu it-tortillas. Ħanitfgħu anzi naqra iktar minn din it-taħlita.
U sabiħ tagħhom dawn il-fajitas huwa dan ma tippreparawhomx minn qabel li tagħmel tistieden in-nies id-dar, tagħmel it-taħlita kollha, okej? U titfa' kollox quddiem il-bank u n-nies jimlew dak il-ħin. L-ewwel nett ma xxarrabx it-tortilla wraps u tieni nett it's a sociable thing wurdiri kulħadd jagħmel it-tortilla tiegħu. Ħa naqbdu hawnhekk. It-taħlita. Stampu ġudina. Nabduwa. U namluwa. Fuq ir-wrap. Biex nispiċċaw. Naqri ktar sweet corn. Naqri ktar korianda. Għandna l-ġobon cheddar. Unkebbuwa. Chicken fajitas, kif nafna milom jien. Għanna sweet corn salsa bit-tadam, għamilna dik it-tġiġa dawk il-ħwawar, bil-bżar, bil-basal, u dik jgħalesta biex inservuwa. Għanna dwar ftit minuti ta' pubbliċità u jien sanale il-program bil-klet riċetti tal-lum. Discover the Lamb Brand Rice, a range of 5 different varieties of the world's most healthy grain, carefully selected by Lamb Brand for your perfect recipe. Collect the proof of purchase on all Lamb Brand products and exchange with great gifts. Aroma Kitchen by Manuel Book 2. Ħam sosi bajn riċetta favorita tiegħi miktuba bl-Ingliż u bil-Malti u hekk jagħmel dal-ktieb faċli biex jużah kulħadd. Riċetti sempliċi, kuluriti u faċli biex tippreparahom. Ixxi l-kopja tiegħek mingħand Agenda Bookshops, BDL u l-ħwienet ewlenin f'Malta u Għawdex. Il-kċina hija l-qalba tad-dar u dejjem xtaqt li jkolli kċina moderna magħmula lija. Għalhekk għażilt nobilja mingħand Oxford House hawnhekk tinqeda mill-bidu sal-aħħar. Jajnu ktipjana kif tixtieq tażel il-materjal, l-aċessorji, l-appliances u l-kċina tiġi ordnata dirett mill-Ġermanja minn fabbrika kbira li tagħmel 2000 kċina kuljum. Kull waħda perfetta. Tantu hekk illi jagħtuk 5 snin garanzija. Nobilja, Oxford House l-imrieħel, miftuħin il-ġurnata kollha. Fis-suq Malti minn Granjano f'Napli, pasta Di Martino, uniku ċ-ċertifikat IGP f'Malta, għall-plattaġin perfett Di Martino. Meet Anton. He selects only the finest ingredients to make our loaves. Mario needs no introduction. He expertly works his magic on the dough. Ooh la la! Not every loaf makes the cut. Rita checks every detail. Last but not least, René, who adds that French flair. Golden Harvest French Sliced. Passion in every slice. C'est magnifique. Oh, hawnhekk
kana klet platti l-esti tal-lum, l-aħħar program għalikom mot svedina. Mela ħan ispjegalkom iżatt ix sajjarna l-lum. Għamilna dawk il-chicken fajitas, għam servenihom ġodawni wraps, għamilna dak il-sweet kun salsa u servenihom ukoll b'naqra lime wedges. Ir-riċetti għadik it-tip ta' riċetti li tipprepara kollox u meta jkollok il-mistednin id-dar, kulħadd jimla u ikebbeb ir-wrap tiegħu stess dak il-ħin. It's a social type of recipe din. Dik hija l-ewwel riċetta, it-tieni riċetta għandna riċetta vegetarjana, għandna il-skewers, il-kebabs tal-ħallumi cheese u għandna il-grilled vegetables, servenihom fuq sodda ta' kuskus. Għawnuma u għamilna wkoll dak id-dip. Id-dip isa tip ta' satsigi għamilna l-ħjar, Greek yogurt, bżar, melħ, jint fajt il-lajm magħha, naqra tewm u naqra żejt ta' żebbuġa u nani ovvjament. Dik hija tieni riċetta u l-aħħar riċetta id-diżerta il-baked peaches. Baked peaches with the amaretto crumble. Għamilnilha wkoll ix-xerri naqra butir u dik tiġi verament crispy għandek il-peaches il-ħoħ isiru ġol fon u verament jiġu soft u morbidi u jinservejt naqra ġilat fil-ġemp. Dawk huma il-klet riċetti tiegħi llum. Nisper li ħadtu pjaċir bir-riċetti li jien preparajtilkom madwar dawn il-aħħar 9 xhur. Provajt nimxi ma' staġunijiet budi li kell inbidel minn klett xhur għal 6 xhur għal aħħar klett xhur u nispera li użajtu wkoll il-website tagħna nfakkarkom fejn isibu r-riċetti kif ukoll kull programm on demand www.aslineentertainment.com. Itlu fuq What's for Dinner, TV programs What's for Dinner u hemmhekk isibu kull programm on demand u tista' wkoll issibu kull riċetta li sajjart madwar dawn il-aħħar 9 xhur. Jiena hawnhekk nixtieq nirringrazzja it-tim kollu li jaħdmu mian Studio 7 biex intellolkom dan il-programm. Id-diretturi ma jinbidlu minn ġimgħa l-orma kulħadd min-naħa tal-produzzjoni tiegħi Steven Aquilina, Jurgen nirringrazzjak u ovvjament Net Television talli ovvjament bdejna dan il-programm għal l-ewwel 9 xhur. Nerġa' ngħaqad magħkom wara s-sajf. Gawdu s-sajf, omu, kulu, ikel tajjeb. Ma jimportax jekk inżidu ftiti biex imbagħad nagħmlu dieta. Is-sajf huwa żmien fejn nieħdu pjaċir, niklu barra, niklu mal-familja, niklu mal-ħbieb. It's a social gathering. Ħudu pjaċir u aħna nerġa' nintaqgħu wara s-sajf, klett xhur ta' waqfa, jien għandi break sas-sifru, jien ħan sifer u ngħidilkom kollox meta nerġa' ninaqdu lura minn Ottubru. L-ewwel ġimgħa ta' Ottubru nerġa' ninaqdu fi-studio fil-kċina tiegħi għall-programm ieħor What's for Dinner. Sa nħallikom. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom minn Lembrand, Maggi, Golden Harvest, Petrolea, Dececo u Fitwell.